Il-Gvern ippreżenta mozzjoni fil-Parlament biex il-Kamra tiddiskuti l-ftehim strateġiku bejn Enea Malta u Shanghai Electric Power. Din il-mozzjoni tresqet wara li l-Oppożizzjoni rrifjutat li jsir id-dibattitu parlamentari propost mill-Gvern. Kien il-Ministru għall-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi li ppreżenta mozzjoni biex il-Kamra tad-Deputati tiddiskuti dan l-akbar investiment barrani li qatt ra pajjiżna. Investiment li kien meħtieġ biex jindirizza l-problemi finanzjarji kbar li tħallew jakkumulaw fl-Enea Malta. Id-dibattitu parlamentari dwar il-ftehim strateġiku ma' Shanghai Electric Power oriġinarjament kellu jsir fi 17 ta' Diċembru li għadda, imma l-Oppożizzjoni kienet talbet lill-Gvern biex jipposponjih. Din it-talba kienet ġiet aċċettata mill-Gvern bil-ħsieb li d-dibattitu jsir fl-iqsar żmien possibbli. Kienet l-intenzjoni tal-Gvern li din id-diskussjoni issir fl-ewwel ġimgħa li matula reġa' beda jiltaqa' l-Parlament wara l-waqfa tal-miliet iżda l-Oppożizzjoni rreġgħet oġġezzjonat. Intant dwar dan l-aħħar żviluppi kummenta wkoll il-Partit Laburista li qal li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qed ikompli jkaxkar biex jitkellem fuq ftehim li se jsalva l-Enea Malta. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li l-aħħar tattika li qed jadotta l-kap tal-Oppożizzjoni hija waħda li jkompli jitrateni biex jitkellem fil-Parlament. Kompla jingħad li Busuttil ma jridx jitkellem fuq dan il-proġett sempliċement għax ma jdoqx għal widnejh. Il-Partit Laburista sostna li Busuttil jibqa' negattiv u distruttiv. L-amministrazzjoni preċedenti ħallit l-Enea Malta b'aktar minn 840 miljun euro dejn, b'dipendenza totali fuq iż-żejt, bla ebda pjan u direzzjoni għal futur. Il-Gvern isostni li dan il-ftehim u ħidma strateġika oħra se jwasslu biex l-Enea Malta tiġi lura fuq saqajja u tkun mutur ekonomiku tal-pajjiż.